Waqt business gathering organizzat mill-Partit Laburista, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar żewġ proposti ġodda brabta mal-qasam tal-proprjetà. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja huwa kommess li fl-iqsar żmien possibbli jirrevedi l-Permanent Residence Scheme. Fl-iqsar żmien possibbli rridu naraw li din l-iskema tiġi reveduta, isiru il-bidliet li hemm bżonn isiru, ħalli mill-ġdid indaħlu injection ġdid ta' kapital minn barra il-pajjiż fil-qasam tal-proprjetà. It-tieni proposta. Gvern ġdid jinċentiva s-suq tal-kiri tal-proprjetà billi jintroduċi final withholding tax ta' 15% fuq it-dħul mill-kiri ta' proprjetajiet residenzjali biex il-kiri ma jibqax taxxabbli, ħafna drabi bl-ola rata ta' 35%. Din il-miżura fil-fema tagħna għandha tinkoraġġixxi u tinċentiva aktar il-kiri f'suq fejn id-domanda qiegħda dejjem tikber u nemmnu li b'dak il-mod ħankunu qegħdin naqsu l-evażjoni, nżidu s-serħan il-moħħ u nżidu wkoll id-dħul tal-gvern. Il-mexxej Laburista qal li l-iskemi brata ta' taxxa aktar vantaġġuża għal min jikri proprjetà lill-awtorità ta' djar fit-tul għal skopijiet ta' housing soċjali se jkunu qed jinżammu. Dawn huma biss tnejn mill-proposti li għandna l-qasam tal-proprjetà, proposti oħra ħanħabruhom aktar il-qudiem bħalma ħanħabru proposti tagħna fir-rigward tal-MEPA u issues oħra relatati, biss nemmen illi permezz ta' dawn iż-żewġ proposti qegħdin nagħtu injezzjoni ta' kuraġġ lil dan il-qasam illi nuru li l-affarijiet jistgħu jsiru aħjar, li ħallu aktar flus fil-but tan-nies, li jgħinu biex dan il-qasam qiegħed fih ikollu aktar flus sabiex jaħdem u anka nżidu dħul tal-gvern. Joseph Muscat fakkar fil-proposti diġà mħabbra maħsuba biex il-burokrazija tinqata b'25%, dan fl-istess ħin li l-miżuri tal-budget se jinżammu.